Ex-supretendent tal-Pulizija ingħata 61,000 euro f'kumpens mill-Qorti Kostituzzjonali wara li sabet li l-proċess sabiex jinħatar assistent kummissarju fl-2016 kien wieħed invvizzjat. Il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat tal-Istat ġew ordnati jikkumpensaw 61,000 euro lil Raymond Danastas. L-ex-supretendent kien ingħata raġun mill-Ombudsman fl-2021 bir-rapport tal-Ombudsman jiddikjara li l-eżerċizzju ta' promotion illi kien imexxi mill-Kummissarju tal-Pulizija ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar kien wieħed invvizzjat, parodija u difettus, fejn spjega li l-Kummissarju Kutajjar fl-għażla tiegħu iffavorixxa individwi li kellu fiduċja personali fihom. Iżda minkejja din is-sentenza tal-Ombudsman Danastas qatt ma ngħata kumpens jew ġie promoss kif irrakkomanda ir-rapport u huwa għalhekk illi infetaħ dan il-każ. Fir-rikors ippreżentat fil-qorti ħareġ illi f'Awwissu tas-sena 2016 il-Korp tal-Pulizija kien ħareġ ċirkulari sabiex jinfurmaw li hemm karigi vakanti ta' assistenti kummissarji. B'Danastas japplika għal proċess tal-għażla. Raymond Danastas serva aktar minn 30 sena f'diversi karigi fil-Korp tal-Pulizija u issa il-qorti tagħtu raġun. Il-qorti ċaħdet it-talba ta' Rodri Kassar sabiex ma tinstemax it-testimonjanza tal-qraba ta' Bernice Cilja. Rodri Kassar, akkużat bi 15 l-akkuża fosthom qtil, teddid, serq u fastidju tal-eks mara tiegħu Bernice Cilja, talab illi t-testimonjanzi tal-qraba tal-vittma ma jintużawx fil-każ għaliex skontu huma bbażati biss fuq dak illi semgħu u fuq opinjonijiet preġudikati. Kassar prova wkoll jargumenta li evidenza fosthom messaġġi, telefonati u anka video calls tal-vittma jiġu eliminati mill-każ għaliex huma hearsay. Bl-imputat jargumenta li saħansitra għandhom jitneħħu mill-evidenza diversi rapporti tal-Pulizija għaliex ma għandhomx jaqsmu mal-każ ta' omiċidju. Intant il-qorti perseduta mill-Maġistrat Neville Camilleri ċaħdet it-tmien talbiet li għamel Rodri Kassar. Sirjan ta' 25 sena residenti Witilajn ingħata pleċ wara li kien mixli li jeddet lill-eks mara tiegħu. Fil-qorti, is-Sirjan qed jiġi akkużati li jeddet lill-eks mara tiegħu wara li talbitu biex imorru l-moskeja u jtemmu ż-żwieġ tagħhom. Minn dak illi ħareġ fil-qorti jidher illi ir-raġel ma xtaqx illi isir dan u huwa għalhekk illi l-marra marret tgħix f'xelter. L-allegat vittma kienet tennit ma' social worker illi l-akkużat kien batilha teddid permezz ta' numru ta' messaġġi li kienu wkoll jinkludu videos dwar kif mara fi żwieġ ħarbi għandha tappartjeni lir-raġel tagħha għal dejjem. Huwa kien allegatament teddida wkoll illi x-xewqa tagħha se twassala biex tibki id-dmuħ tad-dem. Fid-dawl ta' dan twettaq risk assessment fejn irriżulta li l-mara kienet f'periklu għoli. Kien għalhekk illi l-imputat tressaq b'arrest il-qorti. Il-qorti perseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo laqat it-talba għal pleċ fil-waqt illi ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma u ordnat li l-imputat sabiex jiffirma kuljum flassa ta' ħażabbar, fil-waqt illi ordnat garanzija personali ta' 10,000 euro u depożitu ta' 500 euro. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Christian Kawki fil-waqt illi għall-akkużat der l-Avukat Noel Bianco.